Illejla l-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna ppreżenta budget soċjali ta' gvern li jrid jara li Malta ikun pajjiż fejn il-ġid jasal għand kulħadd. Ġid li jista' jitqassam għaliex fl-aħħar 3 snin inħoloq. Illum wasalna f'punt fejn ir-riżultati ekonomiċi u finanzjarji li qed ikunu l-ajra tal-pajjiżi sħabna fl-Unjoni Ewropea f'pajjiżna stess xi wħud qed joħduhom for granted. Dan jagħtina pjaċir għax ifisser li llum il-familja m'għadix fl-inċertezza li kienet qabel. Ifisser li l-familja qed tħares lejn l-affarijiet importanti bħall-ambjent u l-edukazzjoni tal-ulied u mhux inkwetata fuq jekk għandix mezzi biex tħallas il-kont tal-elettriku. Dak is-sena d-dieħla huwa budget li se jwassal biex fi żmien 3 snin it-tfal kollha f'familja fejn minn tal-inqas taħdem persuna waħda ikunu ħarġu mill-faqar. U wkoll budget tal-uniku gvern fl-istorja ta' pajjiżna li naqqas kull sena t-taxxa ta' dħul u li żied il-pensjonijiet fi kwarta seklu għat-tieni darba konsekuttiva. L-ikbar 3 miżuri ta' dan il-budget huma li kull minu fuq il-paga minima se jieħu żieda, se jiżdiedu dħul tal-pensjonanti u se tiżdied l-għajnuna lill-eluf ta' familji li jgħixu f'post mikri. Dan kollu huwa mnebbaħ mit-tema ewlenija tal-budget. Dan il-budget huwa budget soċjali. Għalhekk il-messaġġ Malta ġid li jasal għand kulħadd. Għax nifhmu li fil-waqt li ħafna imxew il-qudiem fadal min għadu jbati biex ilaħħaq. Bis-saħħa li ksibna u l-ġid li ħloqna issa sa ngħinu lil dawn in-nies bħeġġa aktar minn qabel.